Il-lejla tajba jina Gabriel li jannil aqom għal programmi miħor By the way, il ġemal l-ohra kelli erba nisa U l-lum jisni il-bilanċi għaxan di erba rġil Kona n diskutu fost l il-peġinz u rappresentazzjonijiet u drammi Marbutin ma l-ġemma mqatza Il-lum sa jirġaw għan idduk jiddomina u diskussjoni taħna Ima sanħarsu kol lejn kristu e kadux jispira l-nis Kristu uh, għadux role model l-ġemal eh, uħra l-jutwerker referi tal-Kristu bħala influencer ġivġħat waħda mill-mistuqosiettijaj. U miej fil-studio għandi l Fader Rodrik li bħal-lista t-servi fil-parroċċa tal-Mosta, l-Mosta lokalita parroċċa l-involuta ħafna, fdik li l kbira u għanki tradizjoniet li l l jnanki naraw ħafna nisġi ġorro ktajjen Ekku, ekk, l-ik l Eżatt, aħna magħna lil bħala youtwerker fissem l-Aġenzija Zgħaża, għaliex dan il-programm għandu l-kollaborazzjoni kemm tal-Aġenzija Zaża kif ukoll tal li kedlikut Network, imbagħad mi għandi żewġ persuni il llitnejn rajniehom għal ħafna drabi jinterpretaw il-parti ta' Kristu. Għaliex għandna lil Karlos Farrugia kif ukoll lil Alan Fenech illi se kellu magħhom ukoll dwar xi li temla ta' Kristu għal ħafna ħafna snin. Carlos, kemm ilek tagħmel inti? l-ewwel darba kelli jien ngħidu, l-ewwel darba film to be honest. Film. Bad sena wara. Dak iż-żmien kelli setax il sena kont kont t tifhem kont qed l il u kien hemm xi ħadtu pup! U niftakar l-ewwel artiklu u kien kitbu Fredrik Zammi dni kemm il-tajt miegħu il-title kien minn fuq il-ketwok għal fuq il-salib. U għan n-zirx ġifiri dak iż-żmien. U bat dik il-sena stess, sena wara, kont dejt namel il-parti ta' Kristu ma drammatika domnikani beltin dak iż-żmien. Għet n-semmu, għan n-kxef kem għan fuq Fuq 25 senilu, 25, 26, xaħġa ek. Ġifiri kem ta' Kristu. L-ewwel darba l però jiena riċentement ili li huwa li milli nagħmel għalkemm disna xi ħadd diġà defisni biex nagħmel il-parti ta' Kristu. U għandna ma direttur ta' jewa. Però però bħala parti ta' Kristu jien il-li ma nagħmilha issa minn 2013. Għax fi 2015 bdejna proġetti oħra ta' teatru kontemporanju għal-żmien il-ġimma l-kbira. Għantu Joseph Eżat, u Joseph Għalja li dis na għanna produzzjoni interessanti minn konna ċans naħseb fuqa fuq awkol, però dis sena ħanel ġen il-beżil lipsa l-bajda ta' Kristu. Ġifieri barra il parti ta' Kristu f'daw l-aħħar 25 sena qatt interpretajt parti oħra ta' xi karattru u ieħor jew dejjem ta' Kristu.

fil-2021, issa biex nċajta id Kristu emeritus. So, le, bidejt l-ewel darba fil-2000, ġviri għamilta l-2021, issa nasħax, mux fil-mixja bis liktar li għamilta, ovvijament, imma bdejt mill-laqda dramatika rabat, u koll li ġviri issa sala tal-kappillan illi għanna bżon illi nerġu nipromovu għom, pero għet jirġu, għet jirġu jgħabdu ħarġu ħafna talenti, Umbat diversi postijiet u liktar fil-mixja. Li bdiet mit-toroq tar-rabat u mxiet postiet mhux ħażin dal aħħar qed nagħmlu għaddejjem il-palazz tal-Verdala. U naf il kontu uħra u oħra wkoll. per-eżempju, bdiet fit-toroq tar-rabat. U minn l-idea? Mill kien hemm kunsillier tiegħi, Michael Bondin, min rabat l-istess, u kien għallis ma trid nagħmlu xi ħaġa fit triq. Għatlu jgħatlu ma marriċ peġins, marriċ play fit-triq minn bdiet. U għamilni għal bada darbit fil fila rrabat, kien kienem sena ma s sena sena wara konna minnija bieħġar imu l-imnajdra, maħerit iġ-Malta. U għedġana, s fuq xarri. Fuq xarri U U kienem f-sodju, ma għedġajt kważi xej, f-sens fizikament, għax t ta' t ma kif n minn fuq s-salipun zilt moħi mistriħ, billi zarb kollu x-tefawni f Mandu la wish kien hemm ix-show kellura ma il-lestejla, ġiet l-ingis imma minn hemmhekk konna minni għal diversi snin l-isptar il ġona tal star Monte Carmeli. X'kienet fisser il-fatt li kontu tagħmluha fil ġona ta' Monte Carmeli? Għalikom anki. Dik kienet għax sa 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 meta konna nagħmluha ħaġar im, l-aturi kienu jitħallsu, jiġifieri konna kollha nagħmluha da produzzjoni normali. Meta mbagħad kien approċċjani ċertu rejfons Franz il-lum, kollega ti għajwadu ma nasallum fil-produzzjoni. Bix namlu għama, l-isptar Monte Carmel id-deċidejna u għanki jena xkonna għajlaw ċuċata tipu ta' la' 40 euro. Kif nipreferi namlu għal karita u konna bdejna niġbru fondi dak izmin l ewwel għal-residenti tal-isptar. U għamilni għana xsepp sarreċi ħamessni namek. Un bat kienem sena fejn id-deċidejna li nipruvaw namlu għal-Community Chest Fund u għamilni kemm l-Ispar Monte Carmeli u kemm il-Palazz, għax tal talba għemmek. Umbat, eventualment, għamilni darba fil-ġnin Romeo Romano, Santa Venera, umbat minn għemmil u din dajem għamilni palazz Ta' Monte Carmeli kienet t ħafna kienet l-għolet kifetna id-le kienet l għal darba li għetnamlu għal-karita allura għanki s li fl-ister et tamel xieħġet ta' għaddaw klatturi kolla u et għal-karita. U l-fat li maħna kienu kunem maħn xie residenti jihdu sem? Kienu kunem residenti u kol jihdu sem? Parti jizzar, ma kienu jkunu maħna. Plas li kienu jġibu għom jaraw, allura anki l-fat li jġib nis ġo Monte Carmelo ta' id-lom isma dan mux post mostru, sta' kif jider forsi għanki minn barra, ma' u eka u nis li jgħet lajnuna lajn, u għadda s-sikju għedin mater Il-fat li r-nexidna niksru naqra mit-tebu u r-resku nislem, ja kienet kienet ta' sodisfazzju. Brendan, inti għat il-bist, jow kont fxie peġint? Le. Għat. U fader Rodrik? Le, f-peġint, <es écoutez> so bist zeyton... am <laughs> uh, um, le. Jina konnu għu s-sanna partitu kunem dejja, ntaġ. Jina konnu għu s-sanna da dak għazim bħala bħad nkun dizzar, fil-purċis na ta' ġimma kbira, li firina ġej mir-raħal, li ġimma kbira importanti ħafna, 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 kważi.

jisħlu għalja bis-serjeta. Kun kena nejdlek, inti li n-volut ħafna fil-parroċċa tal-Mostan kif b'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Kif qed tkun bħalissa il-ġurnata tipika tiegħek? Biex anki bi preparazzjoni għal ġimgħa kbira u għal-lajt. Ina se bħalissa għadna fi zmin ta' randana, la jkollok ħafna min laqat, minn eżerċizzi per eżempju, jossa dal-jiem ġo skola, s Monika bil kara għaw il-mosta, zar prima, għaw jgħar għannu jgħar ħafna da t-tip fil fari eżerċizzi laqat, ovvent jina u parti mill-ħin tal-ġurnata jkun dedikaħ biex t-prepara għal-dak li ġej li veri, ovvjament, per eżempju, jossa jkun għaw ta' talb, speċifiċi li li t-prepara li jom. il-liturġija jidik li u l liturġija tajna biex għanna struttura li nimxu maħħa. Imma f-sessħin u t-prepara biex għamissa jkun kien involvu nis, per eżempju ġabli fuq l-apostli taħas li tarriġ li jintan il-xirka. Il-vidja t affarijiet li f-sessħin u kod t-ibta' affarijiet ekko, u kod, għanki jesar biex nimvolvi għamissa jkun nis, li firri li jkun da' moment li bħala komunita' jek nejxu u neħxu flim kienu għanki nfitxu li ners u lej dazmin tant għawi, kem fi liturgija, liturgija veru sabiħa, ta' kikun nifmu kem għanna liturgija, ki li għawija dazmin, kem fija sinifikat kem għanki fija s-sinifikat għanki għalħajat għana, ta’ fuq livell personali għafna. Naħseb li njiħdu għafni ktar sem f'dal-affariet, għax jgħinu għan l-alba tal-fidi biex tifem il-fidi n naħseb dazmin u għazmin t Eħt nitkelmu dwar il-preparazzjoni u saqsejt li l l-ewwel biex imbagħad immur fuq Carlos. Kif jirnexxi lek tipprepara għal parti ta' Kristu, forsi meta kellek 19 sena, sempliċement good looking tgħid hija, probabbilment tħossok tajjeb biex tagħmilha ta' Ġesu, tħossok king. Imbagħad ma' żmien isu. Kif tibda? Sewa tgħid, sewa t vera, sewa tgħid, sewa tgħid. Għal-bidu speċjalment fimni kif għatlek jiena minn fuq ketwok speċet fuq salib. bidu l-fat li joffru l li tamel il-parti ta' krisis. onestament la' għasqodna fil-bidu. Niftakar kienem kienem il president dak izmin tala dak in għalli jahu semman inti tuqot il-belt viċin u għek jena Paulin u madomni għandi viktar u viktar. Kunem din din tahli ta' għek. niġi ta' niġi u għamlu għall-atturi u ġejt prezentat paral kristu l-ġdijt fejn l-noqqot kont il-reċtajt ġifiri, dak iż-żmien fl-iskola. U... Tħal tal-beċa xolta Kristu pu. U għallaw, għu kien iftakar ħabib tijaj, Klaudio, iftakar direttur, Claudio Speranza, għan tat laħu, inti xħat iffinta. Għalli tal-li fidi, kien popolari da dra Melbelt, kien jisir xħamess id-darbiet u kien għatta u l-istess, pero li ġara u li għal vera kif għattajt inti. Anka il-fat kif tid-der estetikament, t-prova tider kem jista jkun sabiħ, għanajdu. Um, <laughs> u, pero tal-lim mill mill ewel dram, l-ewel wahda i li għapparti li bdejt narra t-insiex, għatma kont għabel. Allora kod not nara da xej şey video, skrun ti il video sta ta' qabel. Pero apparti konna kon films, kull ħaġa li tiġi fidejja li jja relatata ma' Kristu, Konna nara. Apparti ek, dejt naqra l-Vangeli, niftakar, dejt naqrom il-bidu sal axħar kolla, għal kem tkun mitħla taħħum, pero għatma battom il-bidu sal axħar U fejt titħol l-istoria ta' Kristu, mbad, Bejnu ħafna ktar interess, ħafna ktar interess. U anka bħala teatru, niftakar kontallim tħafna. Kontallim bl-esperienza ġifiri. Fej ċertu xeni kienem min daħa. Unistan rakkontom un bad. Per krem ċertu xeni li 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 literalment en uni ħafna anka emozjonalment. l-udjenza. Eżempju, niftakar f'din il-play, meta għala nistajajt l ġifiri, li t tal-parti. Aħna l-okis għanabżu u itkelmu millat teatrali, mill ta' professjonali. Inti dak kollu is-semmit qabel diġa li toqgħod attent li ma tweġġax. din importantissimo li najdu li dak kollu li jsir on stage għandu jkun professjonali minar periklu safe u dawn id-drammi li jajdu li Kristu jissawad vera u għek jinaj Għat mandat kum dik. Għat ma tħajjartu tamlu għu? Għamilta, fil-bidu, konna mela, jien ma għalek mux sew tuwegġal fej għandek tuwegġal, niftakar darba kon f'diskussjoni ma fi program popularissimu da u dan għandrit li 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 U li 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 Niftakar il-kasu ta' sejtu, jen għatlu, mal fej għatlu, għalli b-sagrifiċu, għatlu sagrifiċu, mux it-taqqabu il-fuqra bijom, murajn il-fuqra kristo Kristok jħu pjaċir, sabi l-ħat għabidejk, ma l-ħat għadet jom ta ħu u n-tat għadet għom l-ħu. Għad t ma tkellem ġifiri. Imma, żempju zempju, emmek, kumbat, fl-ewel, rappresentazzjoni ti għan jħuħdu xena ta' s-swat u xena ta' t ix Xena ta' swat insomma, fejn kolonna, xena ħarju sabiħ, u d-direttur kien Għallimni biex jekk id-dakħi għajja minn rajt dur fuq il-leħ. Tħallid-dakħi toħod għall kolonna mux inti. rajt li kultant, bizz intlaqat. Oh tlaqat U ġews ħabi għarawni ya għal darba jien u jen għal-lijet kapu lavur ma mad kolonna insomma għal-lepo għet. <laughs> Għapparti <laughs> għak xena tas għu u dal għu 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 nifsid kbar il għu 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 li qed tmut dak esperjenza ta' teatru kienet ma kellix. U U naral sħabi jisten, u għet nistenna l-proset il-kbira nisi ċabċi għek. U sħabi għaluli, ma l-kolonna kont isek Paul Dancer. U fuq is-sali ma ngħidlekx kienu qaluli Però fl-istess dramu mbagħad kien hemm tal-aħħar ċena, il-klim ta' Kristu, il-mużika, kif kif Li tara sala ippakjata mitfalu, Uemek, de netaalli, isma, li kien mitfalu it-tfal ukoll imma sarak wwieta u għemmek dejt netgħallem i ġifieri isma'ali eħe, ċertu affarijiet tri tri tħossom u mbagħad wara li għamilta wara t-tieni sena li għamilta fl-istess bożu t-tini sena kont mort ħafna aħjar mill-ewwel sena, għax tallimt minn daw l-iżbalji li qalu li bi stess mod unprofessional ġifiri. Un um bat niftakar kienu sejtella u uh, ġrajietna ta' Patri Ġwanna Bela, kien jekteb teatru kontemporanju kol, l-Istitut Kattolku, u daw spiċaw bla Kristu, għax minn kien jamela Kristu, għassu kiber u U niftakar għalu li li. Meta bdejt minn emme kumbat għalli jaxfillu kien embeni tal-Bronk, għalli missin għaddiħ l-Istitut Kattol kwa għanħdu għafidajna, u l-parti t-tibda ta' inti. U kien minem mit-2000 li beda li bdiet il-mġijati għajanka bħala t-turu fil-dinja ta' teatru. Un bat li beda li ġara, ovvijament, iktar ma jaddizmin iktar bdejt bdejt eh, mniħu interes fuq Kristu, nisma minn kollox ġifiri mux bisk fuq Kristu religjus immanzi, dejt naqra ħafna, tantu għek li mbatt sena minnom, bat, mort Izrael, mort Izrael, mort Izrael, u dort il-postiet kolla, kolla li jissemma Kristu fil-Vangelu. Dortom kolla. Kem domt? <mort>

li kont ġo Izrael. Un bat, ħana jek li t-nafna, xkif emmu kif kont tem, dejt n t-sleep, dejt nara x-izbal jisir, ovvjament n-sir dan jgħab, empeġin li huma professjonali. Imma ħasit għalka brita kan forsi spiritualment? Iva, ta' iva, iva, ħafna n-sir dak iż-żmien, ħafna, un iftakar darba minnu, kienet is sena li ħareġ the Passion of the Christ, ودربا منهم من ثم قادوا قادم في الخوتيل فات خطوة أنت يعني ترى جروسة لم تختك وفلسطين كانت ترون الفيلم كانت الأمثلة صبيها إخي وتمنا كتفا مكتر تمنا كتفا أز... أجزام بيو سمينا Holy Week in the Holy Land". بدينا من... من... من في كريستو وعملنا حارتين من أمك مشينا جنين تل سيموني يعني من ماك قدرت كايفا Ja fu fejk is tazzat, isfellem naħsem mort fadem, isfellem mm ċella li jem forma ta' raġel, jaħzbu li Kristu kien fadem min da' ċella, Min ċella, minn emmek mornant pilatu. Tifem anki d-distanzi. Għalur, d-distanzi, mort inti, fadem id u kombinazzjoni l-axħa wahda li mort, mort t-tqabbel ma' gwerra t-issa. morna, għifiri konna, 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 ovvijament bħalissa ma timmurħat, u s-sens mux dimurru pellegrinaġi, pero nasab it-tara kien l-umanità ta' Kristu, ma kek toħroċ, ħafna toħroċ, għalix tara kem dan daħal fi storja u daħal fart, jisum mux, aħna kuna jisum ma t-tkelmu falla, ma fuq Kristu, jisum xaħġa il-fuq minna, ma fil verità Kristu kien ħafna uman, kien bħanna uman, allura il-fat li inti s-sista din l-art, kif rajna jina k-tlaqtitna ħaffar, jiftakar li għodra bali mort, baqa t il-ġet semani. Għalfi, għaliex nasabem taf il-li Kristu manament kienet għalieħ tan tip sabiex il-għadin ir rid tal missir ma fl-axħar jaċċetta mux dak li rizzin, maħaj seħ dak li tritinti. U nasib dik, nasban għalija personali, inħos li f'dak il-moment, dik li anki kan li bżon, fuq li fel personali ħafra li jina, b'muot anki u ma' jisun ċej li xifti il-sigurta l li dak li fuq unibni ħajti. U inħalli li d-għatalla anki ċaħġa emozjonali ħafna kienet, eżempju, emmek s-sġar, emmekkem li xjentifikament u kbar enormi li xjentifikament jiprufaw li fi żmien Kristu kienu hemm. Allora inti awtomatikament tidħolajt dis-siġra fi żmien Kristu kien hawn il-gate, il-gate, il-ġin tal-ġezzemani kbira, u għandek eżempju gate niftakar sew kien isu ftela, għandek gate żgħar idħol minn wara tal-ġnien fejn again jaħsbu li truppa bġuda minn fejn daħlu. Alla, kont ti kommenta xaħġa. Interessanti tal kemm il-parti ta' Kristu fil-ġet semani minn sforz fors ta' xej dejjem kont nibki. Kien jibda nizal id-dmuħ automatikament. Mux fis-swat, mux fit-tisliba. Fil-ġet il-fat li konxjament il -il e, u kien jaf xinu ġej. Di, di nafru, wasletit, waslet, wasat, ma' kunux nafu, sa' ma tkunx għandek marda terminali u taf li waslet il-mot, waslet il-mot, aħna ma' kunux nafu, ma' da' kien jaf, u iqatem. Dik kienet emozjonani ħafna. Iġvi dik wahda mill-iktar momenti li kontin nħosni emozjonat. Sipol iktar un momentu man ta' Kristu. Apparti, apparti, lazzru. U kif, u kif, ġivi l-istess misoqs jgħi il-Karlos, inti kif bdejt ti prepara li għavda kizmin li bdejt u tamlu fit-torq ta' rabat un bat. l jirġajin minn fuq il-palk ir rabat bdejt iġviri fil-2000 ma ta' tal għal darba, kien fuq il-palk ġowa l dak iż-żmien jien kont diġà għax dak iż-żmien kont diġà studenta tal-imtada tasem kont spiċċajt. Jien kont l reġta' minn kelli għaxar snin da xej differenti minn Carlos. Allura kienet gradual, ġwi rajt il-ta' qabli, t tifhem u kien qed jisol dan jien li sar li sar allura u s jsir dis-sena kombinazzjoni wara kemm 25 sena. U allura kienet jisaz l-automatika ta' madwar l-speċi jinti mis-sekt, is għakjina. Jisni e, e, nistenni, ja, sentej, għabbel għamil ta' ġuda jinn. <laughs> <laughs> e, pero, eh, għadam l-affariet li konni prepara, jina għatma kell il figura naturali rri għahli fil-bidu so, għallura jinn konna dieta dita ma' kull sena ġifiri nibda eżat wara l-milit u eh, niprofa non kemm mistajkunu, jistajkunu fil-fat Um, u iktar ma jaddiż minn iktar kienet jisir diffiċli d-dizzija. Imma dik Imma xaqqa jisir sokkonxju? ovvijament, kif għal anki Carlos, iġib maħħa ċerta responsabilta, manki responsabilta, ta' għaxin nis għandhom kunċetta ta' Kristu. Ma għatma kont whatever, imma il-fattu illi u ma t-jistennu bnidem illi dan zvina. Tulli tri, ma tistax tkun

Again, fil-bidu ma kienx tkun da' sekax ma ta' d-nizajra l ma kienx. miktar ma b'dejt nikberu jen l-axar darba li għamilta ta' Kristu ġibri ta' 2021 kelli. Kelli, 42 Ma kont li t tiprepara li għab, per eżempju, Karlo Sebastian. Anki spiritualment. Il-Vangeli, eccetera. Jena, jena persona, nemmen, ħafna, ġibri persona spirituali, il- L-izmin tal-ġimal kbira għalija u l izbaħ zmin tal-sena, iktar mill-milit għalija, u nejtek, għax fej fil-miliet, ja, sarħ, emħafna kummerċ, għadmenu għat għanna, izminta tal-lejt li għu għafni ktar spirituali. Taqbel Karlo, mux bħal belt s-sana l-ohra. Dik tinkwetan. Uħagġora tinkwetan l lum il-ġurnata 50 xirka t-mur il-visti, ġifiri, jena mur il-ġima kbira fil-għodu, x-50 xirka għatman kubbu, għatman kulle U koll, maċi il-ġabra u l tal Għallora, il-mosta di, kun l-mosta, s-rajt tal mosta bil-kjost tal-ħelu, tal-ġelati. Għalli, għadak, tajd li, jissa jow, iż-żmien, tajd li għal-mim ma jemmin, ximma, dan għan jemmin. Ġifiri, ma naqbilx li fejn l-knisja tal-mostat najtek, għax dal-axħaret tal-ġelati u tal-ħem. Għabel tal-ġelati u tal-ħem. Għabel tal tal-ġelati tal-ħem. Għabel tal-karamelli tal-ħarru biskin. Għabel tal-ħem. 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 karamelli tal tal Dejt jistona jo tfal bil-lollipops, imma liktar ħagġa li d-disgustatni. ħames snin ilu, wahda, ħames snin ilu, fujħet wahda mill-liktar stat importanti tal-ġimma l-kbira f-Malta, kontad nibda noħroġ ma tfajla l-għandillum. U l ewwel dejtana kienet ħatta l-ġimma kbira tal-kottonera. Sawa. U mmurf dal-post partikolari, kważi li l-iddijaq najt fej, U taħt din l-istatwa tant venerata minn Malta kolla. Et nifmu, et nifmu, et nifmu għalli u t il il-birra. Għax kont mid-ditta tal-birra. Il-refjex jixrop il-birra, waqfu jitċajta u it-fall bil-ġelat il-tfalliet li jett li jett jihdu sijem. Ili ċertu affarijiet. din tinkwetani ħafna ta' in ġenerali fi ma specialment fej jitlu daw l-affarijiet. Jena nir-rispetta il-kull min ma jemminx. Mux bil-fors li temmen. Pero pretendi il-li min ma jemmix jir-rispetta l-min jemmen. Ekku, dan huwa by the way, l-għun id-diskutu Kristu bħal model, ma person li għamlu għata Kristu, ma Fader Rodrik, ma Brendan Senef u għal-ftit, imma by the way kompli minna u ftit By the way, ikompli għan diskutu dwar il-ġemal kbira u anki dawn izminiet, brand il-li bħala youth worker. iż kif taħseb illum il-ġurnat nitkelmu, aktar kmir għan dwar il-soċieta, forse nitkelmu dwar kustjoni ta' valuri, jew kif u jħati rispetta l-oħrajn, kif iż-żazax identifikaw role models għal-ħajja taħħom? Iż-żazax, emmin nisibu għafaċli, emmin nisibu diffiċli. il-role model li tkun dik il-persuna li tispira l-persuna biex unbat il-persuna stess jaspira għal affarijiet aħjar. l fi likta li nifukaw ħafna ħna meta il-profon fiċuro models u um li fil-ħajatana ikunu komuni. Eġi fi um, unbat nipruvaw no noħorġ dawk il-valuri li kolom daw il persuni li komunament aħna naqblu maħħom biex naħdmu aħna fuq omu koll, ġifi ħafna drabi kunu jow fil komunitatana tana, jow nis rib jew ġifi familiari, familjari, jow ħbib, jow kunem xie drabi personi Mush li nkunu eħx n-esperienza maħħom. Mux faċ li għax em, emmin jiprofa em, ifiskel, ġifi jow ju identita. Iġvi, emmin jiprofa ju identita differenti minn dak li ju. Iġvi, li jumbat ċertu joħor u stampa ta' dik il-persuna b'mod jisu jitfa' fuq ideologija ta' xom. fuq pedestal tal pedestal imman bat. u da' U taħseb li t-teknoloġija f'dan kollu t per wall? teknoloġija jiva. b b'mod pożittiv nemmen li tiftaħ horizzonti biex iż-żazax jisiju jafu għanka b'nis il-barra minn li jkunu għaddew minn ċertu esperjenzi, jkunu reżilienti, għajmu ċertu kuxjenza fuq ċertu em, temi. Imma u koll, kif etnejt, drabi il-teknoloġija jew il midja soċjali t situazzjoni perfetta, li l-ħajja miex perfetta, imma ovvijament xie zazah jaqqaw dik il-nazba għallura ma jifmux eżattament kif jistaw dik il-persuna tispirom biex jaspiraw b'mod aħjar u jiexu l-ħajja tagħhom ġifiri kif t huma. Il-ġimgħa l-oħra referew għal Kristu bħala influencers, aħna nsmgħu ħafna bl-influencers, x'tik kummentaw dwar dan? i li jekk il influencer li xi li influenza Kristu influenza popli ta' millenni jisħaħ ġifiri. U taħseb li għaddu jispira n-nis? Jina, jina tip ta' ma, forse għan naqra retro, imma ma nifem il ħaġa ta' influencer fuq fu, l-online media fis sens illi id l il-kelma, meta t-influencer, ma kollu xoħlu kullu t-influencer xaħat, ma toġobni, fis sens Jekk jinn nistanati parir il-xaħat, parir siwi, nistanati għajnuna billi ekkiva, imma jekk għan influencer xaħat għax eh, il-lumet nikol dil-bicċa ċikkulata.

bil-bittalim tiegħu u bl-eżempju imma koll, influenza mill jisħaħ. Imma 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 mhux influencer kif nafu lum, naħseb. Karlo, senti bdiet titkellem dwar dik l-esperjenza li kellek fil-kottonera aktar qabel qabel ħafna. Taħseb illi f'dan is-sens Kristu għadu t-jispira n-nis jew sempliċiment saret tradizzjoni. It-tnejn li huma, it li huma, it tradizjoni għadhem naf nis li ġifiri li jihdu sem u ma serji u ma li u importanti għal proċessjoni mbatt titkellem maħħum face to face li ma nemmenġ. Ixte kommenta dwar da? Jien naf u koll jiktab id-drammi tal-passjoni u ma jemmenġ u jiktab id-drammi l-ġmil taħħum. Ma tistonax? Tistona, fimni, tistona, pero għalijom dawn in nis E, Di bħal festi, jena l festi Għaw minn u fissat fuq il-festa ta' raħa Li e ma' fissat tal li li jiex għalija Ma' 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 minx Ma' jistax li Ma' ma' ma', ma sem festi ta' barra bis Festi ta' barra U jajd leku, jallek kina muxax nemmen Jallek kina x-tradizjoni ġobni. U għaw min u kol, daw li ma jemnux, li jowet li s-ma jemnux kollu, xieħi li xorta l-ġumal gbira d-daħħanni xorti, jina l s l-ġumal gbira nħobba għax fajti għaddejt minn ċertu esperienzi, nemmen falli vaj ma ma nemmenx, ovvijament, kollu, pero xorta, jinn ma jdej unix kif għalan ala qabel, għandek kull dritt, pero tjiet għetti r-rispetta, għetti hużem, għetti biċċa tijak. Pero, pero, mbaħt, fl-istess xin, fl-istess xin, jina nemmen li Kristu għadu, għadu jinfluenza l-innis, u jinfluenza b-mod tajjeb, għaw minn jajdlek u kol, anka jek meżistix, il-fat li jinti taqra u tismat tarin tijaw, u kol itik soljef, kifat l ewwel le l-ewel, jina l vangeli kont naqrom sew, tajdli li jina matanġ konna tikas, l-ewwel parti tal-bibja onestament għadej għax in dejjem naqra fuq Kristu. Ċi kultant anke tibda tisma' ċertu tal tiegħu sempliċi, is-sempliċità tal-jien safar tal bejta tajt vera ma'. Li u kol mi provdilom jiena għano qot fuq ixċe ġifiri it-talim tijaw bis u u għaxie ħagġa li ħajjaj nektej xaħjar, Allora, eħe, uh, u uh, bat għanaj ħagġa uħra, forsi, għat uh, għana daqxie minnak li jtnajdu. L-iktar ħagġa importanti kif għalu u għal emil. Inti billi jena noqot najta xjien nemmen, għem dik il-parabola ta' sammaritan li għat fuq għara. Um, kristu l-emil ħajjara. على لاميل يا عرا بالي نمور الاول وهاتو ديفو قدام في الكنيسه بشمبات ما كنات نفهم شيء يوم كان اكثر مخهم بشراهه الناس يا واتيفير ومن بعد كنا مش غتير اللي بدا واللي داي لسمينا لهوال يعمل حيتوكولا دانه والمست سي له دمن سوت ذا شيم سوت سي كونترفيرسيا كونترفيرسيا م... من هاي سالفا من يمن اما ما يعمل شيء يوم بما يعمل ما يعمل حيتوكولا يعمل كارتا رودركز, A t-tefem ġiviri. Fadar Rodrik, Ara tikkommenta Għara, jinn naħseb il-kwissjoni għadin. Aħna xirridu minn dazmin. Tradizjonijiet, fis sens illi kona lista sħiħa pan ma semmejna dal każi tanis u jina dir-rajta u koll u f-fostijiet oħra biex ma biex li din f bisferja partikolari ma t-ġri. Jina semmejna. U t-ġri. Għax rajta, bil-wiski u dal-affari. Li rajt jġri il-belt, s-sena belti u belti fanatiku. Li rajt jġri il-belt is sena l-ohra, disgustanti għal-axar. post Dissa narranġaw. Ah. Meta, meta kena il purċisjoni ma sa t'għaddi? ta' għaddi. doluri dolori laħ laqqas ta' d-diet. U reġaw ramaw l-imwejet u jixalu l-isterja u bil-muzika moderna bil-bum-bum għaddeju, d-dolori għaddeju. Waiters jaddu minn nofs il purċissjoni bil-pizzet u bil-. Disgustanti ġifiri, mm għetna -hmm. il-belt. Disgustanti. Jina sefax l-attitudni tkun din li għahed nħarsu bis li tradizjoni, u um, meta tħares li tradizjoni, nifqu bis mal aspet kulturali tagħha, għax aħna bħala poplu dejjem hekk minna, u dakja minna minna Maltin, um, u nifqu hemm. U dakk kultanti kull l-isbal illi kultant naqgħu fih. U hija ħassra meta nifqu sem, bħalna jiena naqbel na li sa tkun anke plej sa tkun mod kif bniedem li forsi ilu ma jersaq um, jista' mod ta' kif jiġi konxu bil messax nisrani. Għimmet inti tisma play u tkun tajba bazza ta' fuq il-Vangeli u tkun b-mod tajjeb, automatikament dak li jkun għet għanki it-talim u b-mod u b-mod mod jihu. Eżat, mux bis l għal-kellom fil-qoddis, pero naħseb li zballi kultanti sirija li njaraw biss fuq livell superficiali u ma' morrux naqri l-isfel fil-fonta, li bħal esperienza ta' fidi u naħseb din irdu għanki għahna bħal dan u d-dovertana. L-għol ħagġa min sem irrit jihu sem, kem fil-proċessjon, kem fil demostrazjoniet li namlu, għax jiridu n-waslu persona wahda, il-Kristu u l-imħabba tijaw. Ma ta' mil sens li jinti tiħu sem fil-affarijiet, bis, ek, għax xow. Ġifirina, ma ta' per eżempju, ġili taranis, per esempio, make-up esagerat. Ma jgħam, sens. Jgħu kon editorju għal dak li għetni di din mi ti għak il-nifsek, din għu messax ġeħi t-wassal, inti suppost. Għal-menu dakku li suppost namlu. Issa, għallur għahna kunu attenti, nasib għahna pan għadni pala knisja u li fejn għem daw l-abbużi, nkunu ċar. Ekkon t-għana formazzjoni però ta' zmin fil-proċess tal kbira imma tkun ongoing. Però ma neħdux for granted li daw l-affert mu maħżina. Rifiri, fissens ma neħdux għara la darba ġedres u la jil-fidi me laqta kollox. Għaxan bat nista' kunem morru kultant l-estrem liħor. U għanna min fil-kni li l isma il-proċessjoni ma neħnambuħom, neħħijom, li għasbal. Il-linejtu għadani jenħa, jekk dik il-ħaġa l-persuna twaslu biex fil-ħajja fit jfittex xiktar, mela sarx raġit. U dan iż-żmien tal-ġimma kbir u żmien ta' grazzi, jina nil ħafna fil-qrar, eċetera, li ħafna minnhom jgħidu lek illi forsi sena ma' nqer, jew illi mill-milit, jew jew iktar, jew snin. ngħid dal-persuna għax forsi ġiħamis il-xirka jew l ġimma kbira fil-ħodu jgħamil dawk il-seba visti fejn duru l-knejjes. U sab assis u er, dakku għal grazzi li uċiva din il-sena. U dik ma nistawx narmu għahna. Jek forsi dak l-attur ħadak il-messagġ u baqa jaħseb fuq forsi bħalissa ma jgħammin, għadu fit-feċċija. L-importanti l-infetċu. Imma naħseb ridun kuno ċarru u il-l-dinja l esperjenza anki tal-firina ħat-pieċin me inti semmejtu u vera l-għat-tini t il-Vangeli. Ma dak li mhux mux bis bħala mod professjonali, etc. Asgur mandiġ dubju li t-tamlu u tajjeb. Imma jtnara iktar minnek, jtnara jina l-persuna sħiħa, nifel l-persuna ta' Kristu b-mod sħiħ. U għallur anki un bat forsi dak, jisul l-Antiktessment jina biex għanki nifmu jisul l-istanieta tal pop dan l-istori ta' li daħal fil-istori li edna l-ewel, u l Testament jisul jgħal l-istori tal-poplu, għed jistanna l-messija, kifir forsi marb il-mots. U lew kol, għanki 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 intom għanki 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 role għanki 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 Huwa persona importanti għal-fat li kif għal fader rodrik m-mix għastrat. Uwa li għax fi zmin li uwa validu għax u-manament għax, iġi fi xidrabi ċertunis li jeżisti għalla, jazisti Ġesu u daqsek għasek l-aspett li t-tifem u ta' soċja li l-ekin nifsek, ma' li u bnidem ġvijanka kif semmejt faderodik fil-miliet imma specialment issa e, fil-ġimal kbira li ħafna minn nis ovjament id-batija e, tol fil-laħam mm -hmm. il-ħaj id għax id-batija mish xaħġa sabiħa kull-jum naddu minna tegħi li ma' jkollokx xesperienzi il-bnidem il il jiva. imma fil batija il-bnidem ikollu prova għawija. u li taraf li forsi ħana musa naddu mill-istess batija li ħan issalbu jew ħajsawtu natu mal-kolonna u xaħġa jibsa. Imma immem d li anka zazax ta' eta mżera ħafna u tfal jaddu u li jahna li na' jisu mot xej. Iġi dik dak l-aspet li aħna metan ħarsu li Kristu li jetna għaw bnidem, nkunu kapaċi li inħarsu li min oħra ta' madwarna u fihom stess jekk aħna nemnu ovvjament f'dan Kristu, f'dan Alla, ġvi narfu li l-Alla u f'dik id-batija nkunu nistaw nejnuwom, ġvi ma nibqawx manġa passiġġa. U kif kien jitkallem? doluri tad id da Kif per eżempju fid-duluri, nesċa jiġbed as kif? għalix? Aš il-bnidem, nasib meta jassoċja ruħu, mo speċjali per esempio ma Maria Dolorata, il-bnidem jara id-batijiet tijow, il-kelma eżat li tġif moħja rezonates, jisu id-batijiet ta' marija Rezonates. Ezzat, il-kelma eżat ta' naħseb ma Fil-qalb ta' għana bċemot. Darba kena plejsa biħaj, kontrajta, passjoni ta' doluri semmenja, u badna tlet li għaddejjim minn batijiet tal-lum li bisnijom kolla l-velu, kolla ħirġim mill velu tal-Madonna u kienu tlet nisa li kienu minn mid dulur taħħu. U xkienu daw d-batijiet? D-batijiet wahda minnom kienet li om titlef li l-bina b tal-motor, vera fil relevanti għafna l-kemissa sa' reddi 2016. Kienu oħra li kella r-raġel taħħa vitma tal-użura, għallura tal-adbatijiet taħħa u tal-familja tagħha. U l-oħra kienet li kienet ballerina l-om. Imponiet fuq binta li tkun ballerini u kol. Binta ma kienieġ daqsek interessata. Dejjem timponi fuq għalli biex tkun ballerina irti kollok figjer tajja. U t-tifla t-mud U, u, u il-common denominator bejnietom kont Karatru, għet jirrapprezentaw il-Kristo li kien Social Worker, li kien Psychologist. Li murid xieinum, mm -hmm. l se kienu muri d-dar taħħom biex jiejnu, u kienet play li għajmet ħafna f'nan terese, kien kienem min daħal fil-teatru, jgħajt wara għara morti dar għax ma flaħċ noħroċ eżempju, għax tant kem kienet dip, għax kifet jgħajt il-fader, kullħat jistajassoċċarruħu mad-dolur, mm -hmm. jien għal-issan di bi' endi t-tifla, ġifiri, nistan forsi da' per pero kullħat għadda. Mm -hmm u kif għal s-senjur emmek, kull ħat jgħaddim id-batijiet ti għaj L-lum eżempju jina u għalan, kena meeting bejnid, spiċa għana nitkellmu fuq id-batijiet, oħra li għaddejjim minnom, ġi kull ħat jgħaddim id-batijiet. U tħossu l-passjoni ta' Kristu, fit-totalità tagħha tiġbor it-batit kollha. Għax jien hekk inħoss li hemm unġustizzji gant. Fil-fatt aħna pereżempju il mixja għandna karattru, karattru li mhux karattru li huwa narratur, jsejjaħ in-narratur mhuwiex. Ma dan xogħol huwa li l-lidja nies minn episodju għal ieħor u jġalhom jirriflettu. Um, u jirrifletti fuq id battijiet tal-om, fuq id battijiet tal-ħajja, ġifiri dik l-idea. Aparti minnek, emmu kol il-korus, speċi il-korus greek, imma stilizzat modern, illi danu kol um, iġal jirrifletti, jisul kuxienza, mbati um, jinfirdu f'tajbin u xsiena. Imma ġifiri, u jinn naħseb, illi daw kumma, il-messar, kif għal-Karlos fuq il plejti u jinn rajta. Ġifiri, um, eħe, umma dawk il-momenti, għaxaħna l-istoria nafuqa, l-istoria inna nisimaw minn duk għanna tfal. Kif għat tibqa Kif relevanti? Ma relevanti kif għal il-vader minnħabba id-batijiet illi id-batija jaxa relevanti ħafna. Tibqa relevanti għax il messaġġ ta' Kristu u l-ikbar influenza ta' Kristu hija l-valur tal-imħabba. il imħabba ma t-ispicċaqat, sa' il-bnidem, il-bnidem rritu u jħossu maħbub. Nasib għadam l-ikbar d tal-bnidem meta ma jħossux maħbub meta jħossu waħdu. Waħda mill-iktar batijiet li, allura, il-talim ta' Kristu bil-fors jibqa' relevanti, mux bħal berger li t-reklama influencer jew jow u għet jirreklama valur. Valur essenzjali għal-bnidem. Dik il-differenza. U tħossu li ma' li fissoċieta tal-lum il ma' naraw il-bnidem bil-valur totalitijaw, ġifri li iktar il-bnidem sar numru, sar. Sfortunatamente, Komoditi ħaniet. Sfortunatamente, etnet il-fuċer ta' faluri, ġviri u dik jien. Jien naħseb aħna ta' kif ta' ġenerazzjoni. Illi rajna ħafna tibdilit fil teknoloġija Ġviri aħna fil-ġenerazzjoni ta' aħna. Tejna, minn semplici telefon, bil kolħat kellu d-dar, sa', sa mobiles. Appuntu, <laughs> <laughs> l-ewel television tal-kulur, l-ewel video player, għallum il-teknoloġija pratikament ħadit il-na u verħajietna. U naħseb, bittajab kollu l-għanda, il-teknoloġija ġabet um, innis iktar Ħala numru. għabbel jek jrit niftijem mummur rridu nħorġu, għan il tal-ħalip il-belt. Ġivir taħsbuli għab teknoloġija jow. Il-teknologija ma t u l-ħajja ħajja. Waħda minnom, waħda minnom. Jinnas panki l-bnidem nessa kif Naseb l-ikbar nuk tal-bnidem hija inno ta' memoria, flima sens. L-bnidem nesa nessa tkun kun Meta inti tara stejjer stejer kol-jumda, muxa t rari, ta' barranin kif jiġu trattati f meta tara stejjer ta' ħaddima li joħorġu għax-xogħol u jiġu trattati ħażin jew jiġu nataw iċċejċa jew inkella armi nek ma il-protezzjoni għandhom jingħataw. Turiex, turiex, x'inhu dan ma kollha sintomu ta' marda waħda, l-indifferenza ma jimportanix għax hemm gow ieħor. U l-gowl ieħor x'inhu l-għand Il-flows. Il-flows, il-kummerċ, u għan kif dal-affarijiet, għan kif dal-affarijiet li ktar għaddisa, nistaw biex nirħu dan lan. Li n inti per eżempju kif qed ngħidu, nifqgħu biss ma' tradizzjoni, għal x'jiġri. Nagħmlu l gabban ħambijaw, nagħmlu dal affar u jisiru biss business. Mi meta aħna u ninsew jaqs din l-umanità u għalhekk naħseb Kristu jina ma narax biss influenser għax naħseb influencer hija parti żejra tad-deskrizzjoni ta' minu Kristu. Jien Kristu naraħ il bniedem u Fl-imma sens, li għax jgħidin għal-knisja, imma narax il-bnidem għax wera l-umani tati b mod sħiħ, bizzejet tal l-ħnina li l oħrajn l-attenzjon li tal il nies li kienu li ktar warba u anki walla, meta l l-bnidem uffrilu li nifsu, sar is sagrifiċu da sens li l-bnidem taħi ċans li jaraf il-prezzjosi ta' tiegħu, li jaraf kem id-dinji tati miħiex ek, li t biex xejn, għal-ftit soldi, imma tas tassew tiswa, għax hija rigal ta' Alla. U naħseb il-mument fuq is-salib jien din dejjem ngħidha din. Il-fraġilità li l-bnedmin beżza, li l-alla ma tbeżżawx. Tant kemm ma tbeżżawx li jsir fraġli. Fil-passjoni x'niċċelebra aħna. Il-fidi tagħna fuq dit imbena ta' fuq il-fraġilità ta, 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 ta' Alla li jsir bniedem u jitħalla jissallab u jitħalla waħdu. Għalek ma tnejdu t-batijiet, jina nejdu t-batijiet, kull forma ta' t-batija l-ġesu Kristu għaddi minna, il-batija tal-relazzjonijiet, tal-tradiment, Jaddi minnu. Id-batija tal-waqt tas-solitudini jgħaddi minnu. U ta' għand batijiet uħar ta' telfa. U għallura, għalek, għalek ta' għamil, jina għalek it għax meta ħna jkun k il-momenti ta' telf, ta' telf ta' relazzjoni ta' xinkissru, ta' telf ta' ħafna affarijiet li jkun f'ħajjitna Meta jina ndur fuq u meta jina is fuq salib nista ta' sew, mux ta' bxej sanġar xbrika jisajjahlu l il kbir għax minnu s-satiħu tal l kollu li għanna bżon fajitna. U jirreferi għal-Kristum salla, paċimiterju u għall istar Ekku, jidom it-tal-lima, da' għu it-tal-lima. Is-sindom Karlos, jintu Joseph Gali, jessu f'dal-axħar disasni, nikkorreġin jinti, battu dill-idija ta' sagrifiċju, kifet jisemmi ħafna l-fader, u interpretajtu għu f'drammi moderni. Ekku, ekku. Min fejġi l-ħsib? Il-ħagġa bditaw, jiena ovvjament un bat għal kem kifat l jiena meta kon zaħir kont kienu hemm il-Price Day u l tal-Iskola un għusen fiħu taq l-pija ma konċ ma konċ nistudja drama u l-Iskola ma kennix fil-abda skola li kont immur sfortunatament drama l-ura pero un bat automatikament kif semmejt qabel tħalt kien Kristu li rassaqni li jette għatru dejem ek bil-parti ta' Kristu U bat wara ċertu żmien tibda tagħmel ħbib bħala lan naħbib ħbib illum il-ġurnata snin twal. Inħol qozzjenz ta' komunità ta' tturi. Eżatt, eżatt, u wieħed minnhom kien Joseph, Joseph Gadja li konna naħdmu flimkien da' f'dik il-plej flora, per awtomatikament dejjem nitkellmu jew fuq il-ġumma l-kbira. Nifem, għax qed ngħid elettanti, speċjalment u iktar delettanti u iktar intis fil-anka fil-funzjonijiet tal-Knisja, eċetera, eċetera.

2013 kien l aħħar darba li għamilt Kristu tradizjonali biex niftemu. U darba minnum kien uh, Patrick Vella għalli għandi idea għal ġemal kbira għalli Kristu noqtluħ bl-elektrik ċerdi darba għalli biex jintħireċ. U kiteb storja interesanti kienet kienet fuq assis fizz bidin nazi li jissimbolizza Kristu. U min- minnek short film, to story short, għam minnek short film, u marta jepu kol, pala short film. Anyway, kien film daqxie jastrat. U għajbitni dilħħaġa, ħaġa jena parti jek, għaw malta kien għaw patri ġwanna, bella, li kien kien diġa beda, joħloq da teatru kontemporanju, darba minnom kontet ni prezenta, kienet sena li ma milċ teatru xej, għax kont offrut namel kifettamel inti program fuq il-radio, għal-ġumassi għat għal l kbira, u kont semmejtu l-mażulin u bat karatri bil-ġemal kbira li mhumiex popolari. Tifem, eżempju, xeħat li għattak il salib imma marġas biex jara bis. U bdejna nasoċja u niftakar konstidentil l ġosef Gaja kellu l-ġuri ta' ġuda, modern, u konna rajniħ fuq il-radio. l għamlu għedin iklat l-us maġat li t-nifintaw xaħġa jena u inti, namlu xaħġa relatata mal-ġemal kbira. Għatlu ma tal-ġemal kbira, Għatlin għatlu id-dija wahda għandi, għatlu t-laq minnem. Għatlu għax Joseph kittib ta' jibħafna. n immaġina, il-passjoni tal-ġimal kbira għaddeja. Kont għetni premeddi tal-futur jisni. U għatlu, zewx t-inġi ġobar. U min minnem, ġiti t imma għal-tifem. U nilta brainstormi għaddu kafe strada stretta, għatlu għamet il-qumittajtil. Għatlu Kristof strada stretta. U minn Kristu da stretta nħol ed bicċa teatru ma najdlek xini. Ġiviri, din kena namlu id darbiet, għamini 14 il darba. U li kieku muxax kombinazzjoni sara kamilleri kela tuħuzen fil-miċja, konna nipqaw għaddejja bija, għax kullħat rida di rida, rrit xi xaħġa differenti għal kbira. Badna l istorja ta' prostituta sorry għax ma kera ta' dawli l-barmaids, għax mumkinux prostituti, daw l-barmaids ta' Strada Stretta. Abbilnija ma l-istori ta' Sammaritana tal-bir. Ta' walkent l-ideja ti għajdi, għumma ġuze, u komplem raħfuqa. li' kristu da' aħħa. U Kristo kien kittib li tikteb dram tal-passjoni kien meċi sa' tastretta daħal ġobar birra. U minn emmek storja tal-bliħ. Tantu għet li l-management ta' spazju kreativ kien ġira għal-namissna d spazju kreativ jina għala fizz milġimja ma jinfetax, mis-sena għaddi għala għamlu xaħġintom. Uħajtu għamilna passjoni ta' d-dulur li fissat ta' għamilna nitħol fi jom l ma' kien teħatri tant għamil suċċess. U dis-sena għanna tarah uċċalla. Għanifu għal-ftit u kif nġu l-għura dinna dwar tarah uċċalla. Dinu għabajdi għu għin komplu għafti By the way, ikomplet nid-diskutu mux biss il-ġimal kbira u l-rwol ta' Kristu imma dakollu kol marbut ma dawn iż-żminijiet. Carlos, qabel kont tgħidilna dwar edizzjonijiet ta' teatru li ħlot flimkien ma' Joseph Gallia din is-sena taraħ wiċċalla x'ti tratta mbagħad ħandur fuq e kalan. Tarah hija espressjoni nużaw ħafna l malti għal diversi modi. Bażikament taraħ wiċċalla dis-sena roll importanti ħajkun by the way, din ija jisab. By play. the way, rajtu <laughs> kif Play, <a shotlinti>. play għaxat <laughs> <laughs> eh, li jinti. Play, għutjene play. Izon, għara, l-istoria t-tratta dwar grupp ta' zazax, li mux zazax biz, grupp ta' ċentru, ambientata ġodan dan il-raħal zaħra u Malta, u steku Malta, stekum Għawdex. fej daw kull se l id-dram tradizjonali tal ġemal l-gbira. Dram tradizjonali, kważi kważi dem l-istess skript, jimbidlu xie fil l pija, dema dema għaddek id-direttur li huwa tradizjonali, ma jrit li jimbidel xejn, eccetera, eccetera. Et narawizmin tal-preparamenti, daw kisċarri għabel ta' dan id-dram, jitħol kapp l partra dit, partran u dal kapp l-lanġ. Derre u kisċat għamil għal affis. Ej, vej, vej, vaħt, nint aġobni, jen? Spicċax paħalik. Għanna u s-san. So għad manni, s-sagħad. U dan, insomma, u dan, ikon iġtiq li għamil ġaġa differenti id-dram li jikteb dis-sena li huwa li huwa id-direttur tradizzjonali jagħti prominenza lil wiċċ ta' lil Veronika għalhekk taraħ wiċċalla li jkun stampat mal-maktur tal-Veronika. Però min jagħmel il-parti tal-Veronika se tiżewweġ għal min il-ġimgħa kbira u ma tistax tagħmel il-parti. U għall-ewwel darba fl-istorja tar-raħal tal-grupp min jagħmel il-parti ta' Kristu biex ma niżvelax ħafna. It-tifla ta' kollega tiegħu li tkopp tirrexta jgħidilha biex tiġi għall-ewwel darba jdaħlu waħda minn barra sew u din taqleb l-istorja ta' taħt fuq ta' dan id-dram. Ikollha problemi problemi ta' saħħa. U min hemmhekk għandek l-istorja li toħodna b'xi ħaġa li naħseb jiena fit-teatru qatt ma ġiet Abel. U jaw kol ixu li bħalis sa tiġi diskussaw fil-parlament. U mux l-eutanazja? Mijiex l-eutanazja li, imma imma ditkum marida bil-kli u jibti t fuq ġedni kelmu U jgħat play interessant, immens play deep ħafna. Meta sa t s U di għal-kenfittizja jgħat i fuq storja vera li t-tiġi Malta jenka l-persuna li qed li di l istorja fuq li kumma li ukoll fil sala li li tibda mid-duluri, li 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 U tibqa sejra sa' sebti lajt. Ġifir għanna seba darbiet ni fuq għamis il-xirka ma' namlu biex un u t-nejn. U jitu jaraw il-mixja? Ezzattament. U nibqa u nibqa u għaddejjina. ġifir bħala turi ċal sammut jien Antonella Gallia Lofreda ta' jibna li kif namlu dejjem jiena u Joseph dejjem nintroduċu għatturi ġodda għal-spazju kreativ. Mġuljen li għajam il-parti L-ħajm il-parti tal-attu l-ħajm il-parti ta' Kristu. Kristi Kakija u għal introduċu tifla, jif tifla brava, mens tifla żajra. F'dan il-teatru u kol, mużika oriġinali, direzzjoni tiħaj ta' Joseph u kol, l-iskript dis sanu għanterament ta' Giuseppe. Għal-iktar informazzjoni jgħak social media jgħdbu tarraħu ċalla la' l-alunżgu. Eżatt. Il-mixja xa n għu din-istenna u minna ħata għalan, għaddaw n-konkludu, ġirri għara għalħin. Il-mixja għal-darbohra s-sir fil ġonna tal-Palazz Verdala, għal-Community Chest Fund, 26-27-28 ta' marzu, 7-9 slem, il-liħkollu jmur għal-Multa Community Chest Fund Foundation, M-numru ta' turi stabiliti, mus-san semmi xlif il-ġon vassallo il-li għetjamel parti ta' Kristu, li wiri ta' menandi. Responsabilta' u kollet. Ekk Responsabilta' e, u fil-fat. U e, ovjament l-ambjent komplijenek biex t-tħol f'dik l-atmosfera. Kunsabina għafna. Grazzi, l-naprezza, l vera morru ta' <laughs> U d-darba u koll fil-fat fil-18 u fil-19 ta', ta, ta marzu, għana għamlu ħaġa differenti totalment. Santa Venera jisima Passio Domini, din produzzjoni tal-Konsil Lokali. So... U emmek Carlos. ħajkun Kristu, pero jja mwix essa ma' ma spettaklu multimediali Ġifiri għandek 3D laser scanning mal facċata tal knisja jem u jem reprezentanza tal-atturi ta' Kristoja Carlos. U din hija ħafna iktar iktar mill tradizjonali l messaġġi li suppost nieħdu mill-passjoni. Dik ħadkom xejn. Għalfej, tu Ejja wara għaw tkun għan. Għax miċna għaw. Għaw, għabċejn, għabċejn. fuq l-influenza. Għax ujbih l-ċetatax. Għax ujbih ħeċġirri. Għanzi, ma għomx jien. li u l-messagġ tijak għazzazzax li segwuna li d fitxu models taħħum fil-ħajja taħħum? Li ma jiddejqux jek kollom zonnajnuna jistaqsu biex komplu jimirħu. Li kollom xsib kritiku u kif ukoll koll jitħlu f-aspet ta' autoriflessjoni li riflettu fuq l-ħajja tagħhom kif ukoll jikkollegawha ma' ħajjiet oħrajn fejn jistgħu huma stessum mbagħad finalment ikunu role models finalment tal ħaddieħor. Fada Rodrik, x'inhu l-messaġġ tiegħek, ħajdu hekk met jismana issa waqt il-ġimgħa mqazza, kif nistgħu neġu dan iż aħjar, messaġġ konklusiv. Le ekku, biex nimxu dan iżmin naħseb ekk l-importanti u għalli fil-qalb n nfittxu li nitxlu dan l-spirtu, ekk naħseb anki dal medżijajnuna li semmejna ħafna id-drama jgħu għahda minnom, li fil li kollok drama sabiħa li jinti tara, mux biss il-messax ta' soltu manki kif il-lum jgħamil sens, u naħseb u kolli li nfittxu li sem bħala f'ninġabru fil-komunitajiet tana, ekk naħseb zgur li rib tana jmxu il-taqaw ċelebra dan Diviri għax għanna grazzja fej għanna ħafna. U għallura, ekk jgħaj kun zmin fej u jek forsi għan kienna għamlu da mux għaffarijiet, ma nix għal nibżaw, ekk il-mulej, muwix mulej tal-bizza, u għamulej li ti għalfina, it-tama, ekk li għal batija tal-ħajatana minn kejja id-diffiċ li u li kollu u jistajifimna għax għadda minnu. Ekku nasa bu kol jistaw kol jatina dik il-paċi li fil-qalb ta' netin fitxu. Ek kif saman kif l autoreflessjon reflessjon għazmin fejn itħol daħla fija n-nifsi, nara jien fejn n-sab, xinu bħal s-sajt priorita fħajti, u fejn nishtiq immur, fejn nishtiq li nikber iktar. U nasa il mulej ukoll kol jistajjena, Dek il-ħin ta' skiet ta' talb li ni għafun ħarri sej l-esperienza tiegħu u nara kif mux bis-influenzani ma' kem jistajkun n-sir iktar, u naraħan kif l ta' għal no, Karlos, ma' frontkom messaċ minna ħatakom intom li soltu narawkom fil-parti ta' Kristu. Le, jena e, nappella biex namlu min dan iż-żmien, li fih forsi mhux is-sagrifiċċju għax ma tikolx ħellu, jenna għamela dik imma e, mhux dak is-sagrifiċċju, is-sagrifiċċju li tgħid illum mara dak il-persuna entu. U s-sodisfazzjon li tħoss ma jkun sagrifiċċju ġej fil-verità. E, Jġifieri jekk nużaw da żmien biex nippruvaw ngħinu l-ħaddieħor, u dak li niprofaw namlu fil-mixja, huwa naħseb tkun laqwa randan, laqwa l kbira li tista' tagħmel. Ekku huwa importanti kif diġa semmit kamil il-darba nkaf dan il-programm, però ħan kompli nisħaq fuqha semmi ħafna bil fader li dan iż-żmien tittużaħ. Mux ġast pala tradizjoni, jew ġast pala t teatru, imma jekk trid vera teix il ta' Kristu. Kristu għallek li li sibni fil-ħabsi, f'dak il raġel li f'dak fil-dakil marid, vera t-teix il-passjoni ta' ġesu Kristu u anka dak li għallemu. Naqgħaddan kollu li għallu dawit let-bibtija, u li ta' isma, dis-sena, għallavolja, volja inkun imsallab li jgħal u bil-ħin. jgħal li iktar Iktar u iktar jgħal li jgħal li jgħal li jgħal iktar tkun sabiħ u tiskanta kem tħossu kħajjar li jinti isma is sena l-ohra zmin s sena kelli l-missieri li kien jgħat l-isptar u kien jgħat l-isptar maritsew. sew. Dak il-izmin li kont nor mija u anka l-isptar kont i għurni mxil words biex l ħin u batna ranzjana u għajna dan id-dħana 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 id dħana tiħu pjaċir, jasra dil-anzjana, għat ma jieġi jaran, għanna -an fejn eħxu l-ħajta kristuna, naħseb il-żmin il-ġemal gbira għanna nifuka u fuqda. Dan kien, by the way, tal-lum, programmi uħor interesanti ħafna, grazzi Fader Rodrik, grazzi Carlos, grazzi Alan, grazzi Brendilli, infakarkom tarraħxu ċalla, passjo domini oh, u il-mixja. Dan by the way, jek forż iqbattu diskussjoni minn nofsa fakarkom tistaw s on demand, titħlu online, tfittxu newsbook, tfittxu by the way, u s l-program mek, għanna u l-Instagram account tana, 103 by the way, t koma dwar il-programmi tana, u niħu l-opportunita u kol n ingrazzja l-tekniku tana l-Mario Zerafa li kiku ma kien u kol e, grazzi rejxi, l-amanda, la eccetera ji nibda bir-ingrazzjament u kol ma nafx. Grazzi ħafna, grazzi li segwejtu d-dizjoni uħra tal-program By the Way, nawguralkom l un-semilkom.